Minkejja li fl-aħħarija mill-Gżejjer Maltin esperjenzaw xita qalila, matul il-jum tal-Ħadd, taħt sema kaħlanija, eluf ta' Maltin u turisti nġabru f'San Pawl il-Baħar sabiex jsegwu l-ispettaklu għall-edizzjoni ta' din is-sena tal-Malta International Air Show. Din l-edizzjoni li kienet mifruxa fuq jumejn ġabet magħha bosta antiċipazzjoni għad diversi ajruplani u fighter jets li taw dimostrazzjoni fl-ajru bosta manuvri partikolari u anke permezz ta' ħafna alwin. Fost l-atmosfera ta' ferħ tiddi fuq l-uċuħ tan-nies li segwew uħud mill-aqwa infrastruttura militari għaddejjin fl-ajru ma setax jonqos li l-pubbliku jitpaxxa bil-ħsejjes li huma jagħmlu. Fost it-tipi differenti ta' ajruplani militari kien hemm dak Ġermaniż il-Eurofighter TLG-74, dak Tork l-F-16C, u l-Gwarda Kostiera Taljana li tat spettaklu kemm permezz tal-Manta l-ATR 42 MPA kif ukoll permezz ta' helikopter Taljan li ta' esibizzjoni ta' salvataġġ fil-baħar.